Nofs il-volontira f'Malta għandhom 50 sena jew aktar, fatt li ħareġ minn studju mwettaq mill-ġerintologu Marvin Formosa. Aktar minn 80% tal-anzjani li jagħmlu l-volontarjat jixtiequ jtejbu s-soċjetà in ġenerali. Aktar minn 70% jixtiequ jgħinu lil min huwa inqas fortunat. Aktar minn 50% tal-anzjani li jagħmlu volontarjat iħossu li m'għandhomx biżżejjed ħin, filwaqt li aktar minn 44% iħossom li għandhom wisq impenji relatati mal-familja. Fost il-firxa wiesa ta' benefiċċji li l-volontarjat iġib miegħu, dawk li rispondew għall-istħarriġ qalu li jżidu l-ammont ta' ħbieb u rrieda li jippruvaw affarijiet ġodda. L-istħarriġ joħroġ b'numru ta' rakkomandazzjonijiet, fosthom li persuni anzjani li huma diġà volontira iħeġġu lill-anzjani sħabhom ikun hemm aktar possibiltajiet ta' volontarjat tan nies qabel jaslu għall-età tal-irtirar biex bekk ikunu diġà attivi. Li l-volontarjat ikun irriklamat aħjar u li jinħolqu rwoli għal volontarjat li ma jirrikjedux livell għoli ta' edukazzjoni. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Caruana preżenti għall preżentazzjoni tal-istħarriġ saħqu dwar l-importanza li l-anzjani jkunu attivi fis-soċjetà. Min-naħa tagħna staqsejna lill-anzjani li ntqajna magħhom Bormla kif iqattaw ħinhom. Kemm għandek żmien? 76. Għandek xi passatempi inti? Nħobb diski, nħobb il-favori del Martin, dor żej Elvis. Għandi najti jalaqtu. Ejja. Tħossok attiv? Ejja, mux ħazin. Ġela mura nisnu kol. Għanna laq 64. Fis-sajf mur il-bahar, u fix-xitwa noqgħod naqra, xi ktieb. Fuq għandi daqsxejn ta' botek u mur fuqha. Għandi għalġnien u noqgħod dan insomma, nirranġa nizra xi ħaġa u dan hekk. Jena żwiemel. Ħsiebhom hekk narmhom fuq barra u hekk, natfhom u hekk. Naħdem għadni. 74. U kif taqtaħħa l-ġurnata tiegħek? Niġi għaw isfelu, ma daw l-erba' anzjani bħadna u noqogħdu nitħattu dan jaħdu xi bellati u daw l-affarijiet hekk. Saqsik kemm għandek żmien? Jien 16.